Nersaq lejn l-artar ħanati imawġi lil Kristu Rebbi. Indawl tijaj intijaj mulej itlaqni xax jindajjef mulej. Nersaq lejn l-artar ħanati imawġi lil Kristu Rebbi. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Mijek ukoll. Ser innofru il-Quddisa għal bżonnijiet ta' persuna li llum għandha bżonn it-talb tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej, Għax nibna kontra tijek, uri lina mulej it-tiba tiegħek. salvazzjoni tijek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox b'ordni li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex tbiet minna kull ħsara u tatina kull mawta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed inbati sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamil xi delitt. Imma l-kelma t'Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Dini kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu, għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar, għad insaltru miegħu wkoll. Jekk niġħduh, jiġħadna hu wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna, hu jibqa' jżomm kelmtu. Għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u iddibhom sewwa quddiem Alla li ma joqogħdux jintilfu fi kwistjonijiet dwar kliem li ma jiswa għal xejn ħlief biex jagħmel il-ħsara lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux imniex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lil-Alla. Treqatek mulej għarrafni, treqatek mulej għarrafni. Treqatek mulej għarrafni il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Treqatek mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Treqatek mulej għarrafni. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min ħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Midħla il-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Treqatek mulej għarrafni. Alleluja, alleluja, alleluja.
Salvatur tagħna Kristu Ġesu qeret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu staqsih li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu l-ewwel wieħed huwa dan: Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu u int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandamenti ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb: sewwa qiegħed tgħid Muallim, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna talla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-jiem li għaddew rajna diversi gruppi jersqu lejn Ġesu biex iġarbuh. Rajna xi Farisej, xi Erodjani u anke xi Sadduċej. Jistaqsuh pereżempju jekk għandhom xi ħallsu t-taxxa lil Ċesar jew le. Jistaqsuh dwar il-ħajja ta' dejjem. Is-Sadduċej li ma kinux jemmnu fil-ħajja ta' dejjem. Però llum naraw bniedem illi jersaq lejn Ġesu mhux biex iġarbu, imma biex ikun jaf il-verità. Għandna l-każ ta' bniedem sinċier li kien wieħed minn fost il-kittieba jgħidilna Ġesu. U jagħmillu dik il-mistoqsija: liema hu l-akbar kmandament? Kellu raġun dan il-bniedem jistaqsi l-Ġesu dwar liema hu l-akbar kmandament għaliex kif nafu il-Lud kellhom ħafna kmandamenti jew preċetti. Mill-10 kmandamenti li Alla kien ta' lil Musè kienu ħarġu iktar minn 600 preċett. Il-Farisej kienu għassa tan-nies biex josservaw dawn il-preċetti kollha. Imma kif jiġri dejjem meta l-kmandamenti nifirduhom mill-imħabba ta' Alla minn dak li huwa l-veru spiritu tagħhom, isiru peace. Kif jista' wieħed joqgħod attent li josserva dawk il-kmandamenti kollha sal-inqas dettall bla ma jiżbalja, bla ma jinsa xi wieħed minnhom. U allura dan il-kittieb b'sinċerità jixtieq imur għal dak li huwa l-essenzjal tal-kmandamenti kollha. U Ġesu jieħdu għal qalba tagħhom. X'inhi l-qalba tal-kmandamenti? L-imħabba. Ħobb lil Alla u ħobb lil għajrek. Din hija l-essenza tal-kmandamenti kollha. L-imħabba sinċira l-ewwel u qabel kollox lejn Alla, imma mbagħad ukoll lejn il-proxm. U dan il-kittieb jidher illi fehem il-kelmiet ta' Ġesu u jilqahom. Tant illi lil Ġesu jgħidlu
dik il-kelma importanti jgħidlu għandek raġun mulej. Iva li tħobb il-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Mhux biss huwa l-ikbar kmandament, imma huwa ikbar minn kull sagrifiċċju ieħor li aħna nistgħu nofru u kien qed jirreferi għal dawk is-sagrifiċċji li kienu joffru fit-tempju. Ġesu jisfa' mill-qut mis-sinċerità ta' dan il-bniedem u anke minn din l-aħħar tweġiba li tah. U jgħidlu m'intix il-bogħod mis-salbna talla. X'qiegħed jgħidilna l-mulej illum? Il-mulej qiegħed ifakkarna li l-imħabba hija l-essenza tal-ħajja nisranija tagħna, li nħobbu l-Alla u lil xulxin. Mhux biss, imma qed jgħidilna l-mulej illum li din l-imħabba hija aqwa minn kull sagrifiċċju ieħor li nistgħu nagħmlu, minn kull talb li nistgħu ngħidu, minn kull ħaġa oħra, minn kull ħidma tagħna, minn kull ġid ieħor li nistgħu nagħmlu. X'jiswa li nagħmlu dak li nagħmlu u saħansitra li nitolbu jekk f'qalbna ma jkunx hemm l-imħabba. Jitolbu għalhekk illum lil Ġesu sabiex ikabbar f'qalbna imħabba sinċira għalih u għal ħutna l-bnedmin kollha. Jeżies nitolbu llum il-grazzja lil mulej li nifhmu l-kmandamenti tiegħu u nħarsuhom b'qalbna kollha. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, jawturina li fil-kmandament tal-imħabba jinsabu miġbura l-liġi kollha u l-profeti. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għamil mulej li fost il-ġnus kollha tal-art ikun hemm spirtu wieħed fir-rabta tasliem biex mid-dinja jitbiet kull biża' nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Kun ma dawk li jinsabu mġarbin u mniktin bil-hemm tad-dinja, ħajilqgħu bis-sabar it-tiġrib tagħha u bih jissieħbu ma' ibnek Ġesu fid-dbatijiet tal-passjoni tiegħu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Sawwab fi qlubna mulej l-ispirtu tal-biża' tiegħek biex ma tonqosna qatt il-barka tiegħek fuqna u fuq emilna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Illum huwa t-tmien ħamis ta' San Ġwan nitolbu għall parroċċa tagħna sabiex il-mulej jagħtina l-grazzja li fuq l-eżempju tal-patrun tagħna nikbru dejjem aktar fl-għarfien ta' Ġesu u fl-imħabba tagħna għalih. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Fiskiet nżidu t-talba personali tagħna. Taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu, Om qaddisa ta' Alla, la tistmerx it-talb tagħna fi ħtiġijietna iżda dejjem eħlisna minn kull tiġrib, O Verġni glorjuża u imbirka. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qed nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna li unidma quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Kollna tama fit-tjubitek mulej, nersqu lejk bl-offerti tagħna u nqegħduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal-inja. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċt, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bid-dama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem,
flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smih jitqaddis ismek tiġi saltnati ikun li trid kif fis-sema jgdaħ ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna ħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtijek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nirċevik sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, u għamil li aħna nistqarruk u nfaħruk, mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-emilu tas-sew biex jistħoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Istedinkom terġgħu tingħaqdu magħna llejla fil-5:15 tal-quddiesa tat-tmien ħamis ta' San Ġwan. Nħeġġeġ dejjem lill-ġenituri sabiex jiġbru l-familja, speċjalment lil uliedhom żgħar, ħalli jsegwu din il-quddiesa flimkien minn djarhom. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Isma' ħalanja sitna Marija, il-anja ħelwa tana l-Maltin, l-anja l-intisġet min nisa liha, u instemetti dwi feluf ta' snin. Aziza omna, sitna Marija, bid-dawl ħennina, tibnek Ġesu. Aziza omna, sitna Marija,